Żviluppi ġodda fil-każ tal-allegat qtil ta' Eleanor Manjon Walker dan wara li Russu ta' 33 sena resident il-Mosta tressaq il-qorti brabta ma' dan il-każ. Kristijan Zekic li jaħdem bħala kok qed ikun mixli liqen biex inħeba l-katavru ta' Manjon Walker wara li allegatament inqatlet minn żewġha Andrew Manjon. Ir-Russu diġà għandu każ ieħor pendenti u għalhekk anki ġie mixli li kiser il-libertà kondizzjonata imposta fuqu aktar qabel. Minkejja li hu wieġeb mhux ħadd il-qorti maċċettax it-talba l-libertà proviżorja u għalhekk inżamm taħt arrest preventiv. Eleanor Manjon Walker allegatament inqatlet f'garaġġ fi Swieqi biex imbagħad nhar it-3 ta' Lulju l-om ta' 33 sena instabet mejta f'maħżen f'Ħalqormi. Is-suspett mal-ewwel kien waqa' fuq l-eks raġel tagħha li għamel 4 ijiem minfittex mill-pulizija sakemm imbagħad ta' ruħu bideh fil-kwartieri ġenerali tal-pulizija.